Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. 4 snin ta' tmexxija pragmatika b'objettivi ċari f'element ta' sfidi kbar. Kien b'dan il-mod li ddiskrivit it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Sabela tul dawn l-aħħar 4 snin il-kap eżekuttiv ta' The General Soft Drinks Company Marija Mikallef. Dan feluq l-4 snin ta' tmexxija tal-Prim Ministru u mexxej laburista Robert Sabela. Fil-fatt m'intervista makru minn dan l-istazzjon, Mikallef semmit kif il-gvern ta' Robert Sabela tasser ħan il-moħħ billi għen fis-sussidji tal-pagi. Is-sussidji li jingħataw biex il-prezzijiet tal-enerġija jinżammu stabbli u kif ukoll billi ħadem f'diversi setturi li baqgħu jsostnu l-ekonomija sabiex jaraw li tkompli tikber minkejja sfidi bla preċedent fosthom kawża tal-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Sostniet kif dan ħareġ frott il-kwalitajiet li jħaddan fosthom dik li jkun dejjem viċin in-nies u jisma'. Robert Sabela jiena li għandu kwalitajiet ta' Prim Ministru li jisma' l-stakeholders kollha, l-industrija, l-impjegati, l-anzjani, iż-żgħażagħ u dan huwa element importanti li rajnih f'dan l-aħħar 4 snin u naħseb ħajkun element importanti fis-snin li ġejjin biex ikun f'pożizzjoni li jagħmel il-bidliet neċessarji. Mikallef stqarret ukoll li dan il-gvern kien kuraġġuż billi indirizza setturi li ma kinux mogħtija daqstant importanza fil-passat, fosthom permezz ta' inizjattivi bħal ġbir tal-iskart, kif ukoll inizjattiva brabta mal-kontenituri vojta tax-xorb. Il-gvern naħseb ukoll kien konxju dal-aħħar 4 snin ferjas f'setturi fejn ma tantx konna irreġistrajna progress u dal-gvern kien kuraġġuż u indirizzah b'mod strutturat u għamel pjanijiet hawnhekk jiġuni f'moħħi il-ġbir tal-iskart ta' separazzjoni u l-ġbir tal-kontenituri vojta tax-xorb. Baqa' ukoll jinvesti fl-infrastruttura tat-toroq u fuq proġetti biex isebbaħ l-ambjent li aħna ngħixu fih. Rimarkat ukoll il-ħidma ambjentali taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru, dan permezz tal-Aġenzija Project Green fejn il-Gvern Malti alloga 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin sabiex tipprovdi ambjent aħjar għal familji Maltin permezz ta' spazji pubbliċi u ħodor madwar il-pajjiż kollu. Intant l-ekonomista Robert Borch ukoll kellu kliem ta' tifħir għad-deċiżjonijiet li ttieħdu mill-Prim Ministru, partikolarment dawk li ssalvagwardjaw l-ekonomija ta' pajjiżna. Id-dinja għaddiet minn żminijiet diffiċli ħafna f'dawn l-aħħar 4 snin. Però wieħed iħares lejn l-ekonomija Maltija, l-ekonomija Maltija li baqgħet reżiljenti ħafna għat tkabbir ekonomiku, għal sosten tal-impjiegi u biex jinżamm b'mod adekwu ħafna il-livell tal-għexin tal-ħaddiema tagħna. U għacċenna wkoll l-isfidi li ġabu magħhom l-istess gwerer fosthom l-inflazzjoni. Sostna dan mal-fatt li diversi pajjiżi barranin ollew il-prezzijiet tal-enerġija biex ikampaw ma' dawn il-kriżijiet ekonomiċi. Dan b'kuntrarju ma' pajjiżna fejn il-prezzijiet tal-enerġija inżammu stabbli sabiex il-gvern itaffi l-pis minn fuq il-familji u n-negozji. Bord semma wkoll kif ir-rata tal-qatt hija waħda fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea filwaqt li tkabbir ekonomiku proġettat f'pajjiżna dak ta' 3% huwa ferm akbar minn dak ipproġettat fl-Unjoni Ewropea li huwa ta' 1%. Tem jgħid li r-rota ekonomika baqgħet għaddejja għal benefiċċju tal-familji, in-negozji u l-pensjonanti Maltin. Kemm Mikallef u kif ukoll Borch tkellmu wkoll dwar ir-rapporti ppubblikati riċentament mill-IMF, DBRS Morningstar u Moody's li jispjegaw ċaru tont kif l-ekonomija ta' pajjiżna hija ekonomija diversifikata u dinamika, kif ukoll li jgħidu li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna huwa l-aqwa fl-Ewropa.